you join me fil-bathroom għax ħarbdan l-istija x-xogħol, ċoħe kemm nagħmel il-makeup għax il-bqija libsa il-bist u lesta, imma ovvjament we need some makeup għax veru t-nidera jiena u nhar it-tnejn li għadda ħabibti l-ħaġa li qalt li meta ratni. Qalt li how are you look tired. Jiena diba l-ġurnata li ddeċidejt ma nlbiss il-makeup xi ħadd qed jinduna li jiena u please nonti dakinhar ħassejtni li kont rikoverata naqra mill-irqata ġifieri għax għamilna weekend. Ara nqafejna. Stajċ nsiwa l-pimple patch l-oħra kienet hemm. Insomma, għavalli ħsibtni li ma konx nidher daqshekk rieqda, jisni rieqda, xorta qalt li I look tired. Imma hello, bonġu, għax ħosni batni vlogja għaz bis-sitt. Bonġu, illum 18, iva, illum 18, oh my god, daqs imorru Malta, illum il-ħamis, so literalment 3 ijiem oħra nkunu Malta, bħallum 3 ijiem nkunu fuq it-train, nkunu fuq it-train sejrin Schiphol. Veru xtada, bħal żmien veru nkunu looking forward biex imur Malta, għax għanna għek veru jkun gris it-temp u vera ġurnata qasira, allura Malta nħoss li jisni nħu daqsxejn ruħda żmien. Speċi naqta naqra mill-temp gris ta' hawnhekk. Plus ovvjament il-miliet u nkun nista' nara l-familja hekk għax nimmaġinani nispiċċa noqgħu infatti qabel ma tajna l-flights biex naraw kemm ħandumu konna qed nikkunsidraw ndumu ġimgħa flok ġimgħatej għax bdejt nibża mhux ħajkolli biżżejjed leave għal ġimgħatej u imnalla sejrin ġimgħatej flok ġimgħa għax nimmaġinani eżempju New Year's Eve jew New Year's Day il-familja tiltaqa' u aħna ma nkunux magħhom. U qisu issa as the years go on, speċi ħana nqu sentejn qogħdu noqgħod naħseb kemm l-attività jekk tlifna mal-familja x'konna nqogħdu u daqsxejn bittersweet għax għalkemm veru kuntenti hawnhekk. Peress li aħna il-familja veru importanti għalina. Hekk, jinsa tipo tissakrifika ħaġa l-oħra. Dawn maskara daqti speċjali u ma nafx nixtrix l-istess wieħed jew nipprova xi ħaġa ġdida. Jekk għandkom recommendations għal maskara, let me know. Jiena jisni dal-aħħar dejjem kieku kont qed nuża, naħseb li dal-aħħar 5 snin dejjem nuża maskara tal-Kiko, imma milux niftakar kelli xi qed minn għalija tal-Maybelline, insejt xi ħaġa Colossal Bubble minn għalija u kelli ħabib oħra tiegħi qalt li użatu waqta kemm sobitu tajjeb, so jekk hawn xi ħadd li jużah jirrekomandah, please let me know. Nitħajr nipprova ieħor għax jiena nħobb ħafna maskara, as you can see. Tibqa' maskara u l-eyebrows a must, non-negotiable żal meta nagħmel il-makeup. U darba rajt, ma nafx fejn rajt, sorry, ħatismgħuni nitkellem imma mhux ħares lejkom. Darba rajt li għal filgħodu brown maskara veru imur għax tipo iswed u jisu iktar for the evening for a more intense look. Jekk hawn xi ħadd li prova, għajdu li x'taħsbu għax veru nixtieq nipprova brown maskara. At the same time ma nafx x'raq li xi jew le għax jiena għajnejha daqsxejn boring f'sens kannella. So ma nafx forsi if it accentuates them even more jew nkella nidher iktar dal jew rieqda. Anka peress li xagħri kannella. Ma naf bħalissa veru struggling biex nagħmel l-eyebrows. U ġieli noqgħod nara l-videos tiegħi stess u nibda ngħid imma mhux jaqblu, m'għaliex fil-mera jidhru li jaqblu u mbagħad fuq il-kamera jew fuq ir-ritratti waħda tidher ikbar mill-oħra. Nistax nifhem ikolkom il-problema. Għax it drives me crazy. U nipprovaw nagħmlihom ħafna ħalli ma jidhrux skuri imma imbagħad xorta jidhru skuri fir-ritratti u hi ma nafx x'tajjeb. Hemmhekk ħajbqgħu għax sar il-ħin. The day after hair wash day. Meta xarek ikun tajjeb dejt nedzju l-vlog tal-bieraħ u kelli xari veru ikraħ u maħmuġ. Tlaqna l-mur nilbsu. Ħanurikom x'ħanilbes. Dan huwa il-Christmas sweater li ħanilbes għallum. Taraw u miktub Merry and Bright għax illum ix-xogħol fil-għaxija mżamma t-tema li tilbes ugly Christmas sweater. Sajna fl-opinjoni tiegħi dan mhux ugly Christmas sweater sawa, it's more fun, imma it's okay. L-wara daw. Sorry, għaw l-lozar fuq wara.
Ma, this is it. Ħanilbes daw ukoll ma naħseb inħallihom ġast tal-lejla għaxin kalla naħseb nkun too much. Ma nafx xi tidru. Kien xi għamlu denni l-sena l-oħra daw miċ-ċentru. Ħanibak il-basket u mmur ix-xogħol insomma. Għana unnaqat jizni għandi tifel zaħi. Għati ġenitali, no? Għanċi najdlek ġedjuġak. I am going to out you. Jena suppost sejra xol. Madonna kemm inti baby. Għatskurs, Għanċi najdlek. Baby. Jamlu l-komek ta'kom. Ġejna niġbru il-regali tal-miliet. Il-lallu silent disco xizzik. Oh, there's biscuits. Nice. Oh, I love the socks. Party time. This is untouched, I think. So relax, don't panic, don't go legal just yet. This is Christmas reflection. We've selected rebrand. A mouse went up, then down, then back in time. Retroactive logic. Second job. Thank you. You wanna taste? But this ends up on Instagram. Sorry, ruined your favorite. YouTube. Another one. Tal-aħħar dan. Hello. Illum ma vlogjajt assolutament xej u kellna l-party u ma vlogjajt ġust filmjajt. Qed inġib taf u l-kamera, da vlog mesa tindunaw kemm Daniel u Antipak u kemm abbiżomli. Qabel ma naqbad il-kamera jipprova jitriggerjan u jiġibni bad mood. Ħalli ma niffilmjax. Ġibtek on record issa. Sa tkunu tafu, okay? Kanna l-parti ta' xogħol insomma u ġast filmjajt l-ikel u hopefully rajtuh qabel dal-klip. Again, nasib vera ħajkun vlog qasir illum, imma ħanurikom xeqlajt għal rigal ta' xogħol u dan jilqalli li jikraħ. U lajt il-bagalja żgħira tipo vlog backpack. Issa, meta rajta bħala choice option ma realizzajx tkun Kif inti antipat kwa? Illa kemm tajba dis-sound effect ibati li link għal nużaġili. Meta stajt nażel options ma realizzajx ħatkun daqshekk żgħira. U issa ma realizzajx li mhux ħajqod il-laptop fiha. Dik il-problema Daniel. Tista' tġib li l-laptop tiegħek 14 inch. Tista' tiġi ħanaraw. Fil-każ ħajkoll imbiħħa m'għandix nambijajt ma sax nġor l-laptop fiha. Ma biex jaw l-laptop. Miex kemm nara li joqgħod biss. Għalu. Lew. Ma nasibx ta' Le, għas joqgħod. għedlek li vera useless dil-bagalja. Veru useless. Irrid nippakja il-coat għax illum printjajt il-label ix-xogħol. U dublet ukoll by the way, deċidejt li ħanbieħu għax again, it's not healthy li nżomm affarijiet li ma jiġunix. X'inti għamel? Fil-garderobba. U ukoll dawna dal-kalzetti. Iwa hija fostra! Kemm inti fit! Cut the cameras! Il-packages lesti qegħdin hawnhekk. Issa mmur nibgħatu mada fil-għodu, x'ovvjament peress li l-ħadd ħansifru nixtieq neħlishom mal-ewwel u mbagħad trid niftakar li rrid nagħmel il-holiday setting fuq Vinted. Basikament daw, ovvjament kull darba li nġib xi ħaġa jew hekk jew nirċievi packageina minn Vinted inżomm il-packages u hekk ħalli kun nerġa' nista' nużhom għal affarijiet li nbiħħina fuq Vinted. Għandi ħafna x'nagħmel madof veru sarħin. L-10 esquarters umur naħseb il-makeup u tarawhom daw irrid nitwihom u irrid nagħmel logħod oħra u nanxorhom m'għandix aptit imma peress li nhar il-ħadd ħansifru irrid nipprova nagħmel il-loads kemm jista' jkun anke x-shirts u affarijiet irridu nieħduhom magħna. U għada wkoll nibda nippakkja, rrid nagħmel lista nqas naf x'ħanieħu miegħi kemm nobgħod nippakkja as you know. Imma suppost it's fine għax Malta mhux daqshekk ħessil suppost. Ma nafx. Lar għax irrid nara x'ħanilbes għal New Year's Eve u Christmas Day. Li it's always so hard għax jiena mhux li għandha ħafna ħwejjeġ puliti, so issa nipprova nara x'nista' nlaqqat milli diġà għandi għax ma rridx nixtri. Infatti għandi qmis sabiħa l-ilbis tal-anniversarju u konxejt is-sena l-oħra u literalment qas il-bista li by the way ħanpoġġi naqbel qiegħda x'imkien tax. Nibqa' bil-wieqfa fl-istess post. Għax dal-aħħar qed nirċievi ħafna kummenti fuq kemm tapprezzaw li
kif tgħid mhux nagħmel awareness imma nitkellem fuq ġertu affarijiet bħal overconsumption meta tonfoq ħafna u hekk li ma rridx nagħmilha ta' li kieku jiena xi anġlu insomma ma nixtrix fast fashion u hekk fis-sens don't get me wrong I am very aware of my spending habits u f'tipu fejnhom fuq il-flus u hekk għax qed nipprova nkun more aware consumer imma m'iniex anġlu laqas m'iniex perfetta u jiena qabel ngħid il-verità kont nixtri ħafna fast fashion konna nagħmel xi orders fuq ASOS kien hemm sena partikolari fejn skoprejt b'Shein bħal kulħadd f'Malta u kont għamilt naħseb xi 7 orders f'sena minn Shein imma as time went on kont qed nibda nsir iktar aware ta' dal-affarijiet u that's the most important thing li at some point irrealizza li forsi you can spend your money better by supporting brands u hekk li huma tajbin għall-ambjent, speċjalment when it comes to ħwejjeġ u hekk hawn ħafna ħwejjeġ fid-dinja m'hemmx għalfejn nixtru kollox ġdid nagħmlu order fix-xahar u nixtru xebgħa ħwejjeġ u hekk. I'm trying to be content with what I already have, anka for my own self-esteem għax xi kultant inħoss li qisu m'għandniex biżżejjed bil-forsi rridu iktar u minn kollox ta' mhux ġest affarijiet bħal ħwejjeġ biss. So qed nipprova ma niġix influenza ta' daqshekk minn social media x'fuq social media tara ħafna affarijiet tara ħafna nies having the most aesthetic home, the most aesthetic outfit, kollox tamma bil-accessories which is nice to look at veru, però kemm għall-flus, kemm għall-butna mhux tajjeb. U anka għall-kuntentizza tagħna tipo qatt mu biżżejjed, imma again I don't want to paint the picture bħal kieku jiena qatt ma nixtri affarijiet jew hekk. Jiena 100% perfetta, ġast qed nipprova nagħmel iktar deċiżjonijiet tajbin. U ma rridkomx tħossukom li qed niġġudikakom jew hekk jekk intom tixtru minn Shein jew hekk, okay? Tipo naf li kulħadd jagħmel lista bli affordja u x'naf jiena. Ħamma naħsel u mbagħad niġi nkellimkom għax xi ħadd bagħat li messaġġ ukoll dil-ġimgħa nsejt meta kien u saqsini jekk nistax naqsam daqsxejn fuq x'nuża biex neditja u hekk għax tixtieq li tibda tiditja xi travel videos u hekk għalija biex iżomm il-memorja. So għarra nħasel u nisbarazzax dik priorità. Inkellimkom naqrax propja irrid imur neditja dal-video issa u really ħorla ħanoħroġ għada. Baqa biss 3 ijiem għall-party u llum hija l-5 ġurnata ta' preparazzjoni. Iżda xtaqt nagħmel iktar għal xi ħbieb bħala party li nsewx tafsu follow u tiġu għada fil-ħodu biex taraw il-video li jmiss. Jesus, kemm domt! Issa jekk għandkom daqsxejn behind the scenes ta' dar reels li qed nitfa', you're welcome. Vera jieħdu li ħin guys. Ħafna. Hello. Oh my god, come on the nos. Vera sar ħin, is-sieta fil-ħodu u issa l-istejt neditja dan il-vlog u really liħor. I am dead. Pero irnexxieli anka nisbarazza u nagħmel naf li wegħedkom li ħanejdilkom kif neditja l-videos mhux ħantawwal għax xejn speċjali. Bħala software li nissuġġerixxi però jekk tiżeditjaw vlogs ta' malajr kif neditjahom jiena ġifieri YouTube style, anka reels to be honest u hekk. Użaw CapCut jekk intom just like beginners. CapCut għandu xeba templates ukoll li naħseb jgħinkom u the free version naħseb biżżejjed. Jiena bdejt b'CapCut ngħidilkom il-verità, imma imbagħad iddeċidejt li nippreferi I upgrade għal xi ħaġa aħjar u bdejt nuża Premiere Pro infatti u nħallas is-subscription għall-suite sħiħa x'hemm Photoshop, After Effects, Lightroom, x'iktar Illustrator u fil-passat meta kont fi student organization kont media officer jien u ġa kelli idea ta' kif tużhom dal-affarijiet u I'm trying to improve my editing skills insomma anka for editing stuff outside of YouTube. Right, worth it for what you get, speċi. Però, ovvjament, if this is just a hobby u just tridu sedditjaw videos taħkom tipo home videos għalikom, I would just use a free editor asħaq. Tipo, intom l-importanti li tkun tistgħu taqdu l-clips flimkien ma nkom tibżan xeba fancy transitions u hekk. So, yes, CapCut naħseb tajjeb. Jien waqaf nuża CapCut istrax as time went on, ħafna mill-features li xtaqt jiena ġew paid. U bdejt ngħid l-ar ħanħallas ma jtiswel inħallas għal xi ħaġa li hija ħafna iktar professional. Għax again, kif qedtilkom, nixtieq intejjeb l-editing skills tiegħi u nifir nuża software. Però, speaking of that, ħanixtri laptop. So, dis-sena bdejt infaddal għal laptop aħjar għax jiena m'għandix laptop personali.
għax il-laptop personali tiegħi mhuwiex tajjeb. So fadalt biex nixtri MacBook u suppost jasal li f'Jannar. Issa naraw għax palissa out of stock jgħat Word Night 2 imma l-ewwel suppost kellu jiġi this week. Mbagħad mexxew għal late December u bas nimmexxew għal January, so issa naraw meta jasal. Imma xtaqtu bi-specs tajbin ħafna wkoll ħalli anke nkun nista' nużah for coding. Imma primary li nixtieq nixtrih għal editing ukoll għax nixtieq nħodha bis-serjetà u again għandi xi proġetti coming up next year hopefully li jinvolvu editing for other people insomma u it might as well. Jekk ħanaqla l-flus I will make them back, kind of. L-Apple għandhom Final Cut ukoll bħala software tagħhom li huwa ottimizzat għal hardware tal-Apple. So, kont qed nitħajjar nippruvaw ukoll, nipprova l-free version qabel ma nikkommetti għal Pro għax imbagħad il-Pro it's a one time fee tħallsu għal dejjem tipo lifetime subscription. Imma ma nafx se naraw għax tipo l-ewwel nippruvaw u għandhom trial version, right? So, se naraw minn hemm. Dak kollox naħseb ta' ħanħallikom illum. Jekk għandkom aktar mistoqsijiet fuq editing u hekk, please let me know. Ma kienx detailed jew hekk ta' just qedtilkom daqsxejn x'nuża rigward storytelling u kif neditja u x'naf jiena fil-kasajl reply to that question on another day għax vera għandi nas qed nistenneħ jisporta bħalissa ħalli I schedule it fuq il-mobile ir-reel ħalli jekk dak nibqa' ħarira riqda u rrid nitfa' dil-biċċa mal-vlog. So ħa norqod, il-lejli tajjeb, tinsewx ħalli like tagħmlu subscribe u narakom għada jibdewli il-holidays. Oh my god, iġri fil-ħodu veru ħanara żejda ġurnata xogħol. Imma lanqas work from home. Anyways, ħanħalikom. Ciao ciao.